Interess sostanzjali minn żviluppaturi, investituri u fornituri internazzjonali wassal l-Interconnect Malta testendi baxar ġimgħat il-konsultazzjoni pubblika mas-suq, il-pre-market consultation dwar il-possibilità ta' importazzjoni fuq skala kbira ta' enerġija li tiġġedded mill-Afrika ta' fuq. L-estensjoni qed issir biex il-partijiet interessati jkollhom aktar żmien iħejju sottomissjonijiet tekniċi u finanzjarji aktar dettaljati. Il-Ministru għall-Enerġija u l-Ambjent Miriam Dalli qalet li l-interess li nħoloq madwar din l-inizjattiva huwa sinjal pożittiv. Qalet li l-proġett jagħmel parti mill-politika tal-Gvern biex ikompli jiddiversifika s-sorsi tal-enerġija biex il-pajjiż ikollu enerġija alternattiva u enerġija aktar nadifa. Il-kap eżekuttiv ta' Interconnect Malta l-Inġinier Ismail D'Amato qal li l-estensjoni tippermetti lil dawk interessati jirfinaw aktar l-aspetti tekniċi u finanzjarji tal-proposti tagħhom. L-inizjattiva hija wkoll importanti għax tkun qed tiddiversifika il-punti ta' konnessjoni ta' Malta hekk kif għandna interkonnessjoni mal-Ewropa ikun jista' jkollna interkonnessjoni mal-Afrika ta' fuq. Il-proġett propost jesplora l-possibilità ta' kejbil taħt il-baħar għall-importazzjoni ta' 0.8 terawatt-hours ta' enerġija rinnovabbli fis-sena mill-Afrika ta' fuq. Din hija l-ekwivalenti għal madwar 25% tad-domanda tal-elettriku ta' Malta skont il-livell tal-konsum fl-2025. Żitjenat li l-proġett għandu lan li jsaħħaħ is-sigurtà tal-provista tal-enerġija permezz ta' punt ġdid ta' interkonnessjoni il-in minn dak eżistenti mal-Ewropa.